Diffiċli nifhmu dak li seħħ fit-toroq tal-Belt Valletta nhar is-Sibt 7 ta' Ġunju 1919 jekk ma nqedux fil-perspettiva storika ta' dak li ġara fid-dinja u f'pajjiżna fil-ftit snin ta' qabel. Il-borma kienet ilha tbaqbaq u l-irvellijiet tas-7 Ġunju immarkaw il-waqt meta l-poplu qolla lagħtu u ferra l-kontenuti għali tagħha fuq min kien ilu jkiddu. Nistgħu ngħidu li fost l-aktar fatturi li kkontribwew għall-għadab tal-poplu kien hemm l-ewwel Gwerra Dinjija, jew aħjar l-aks li ġabet magħha. Il-gwerra ħarbtet l-oqsma tal-bidja u l-industrija f'ħafna pajjiżi u anke wara li ntemmet il-Gvern Kolonjali Ingliż ma rnexxilux joffri provvista adekwata ta' ikel għall-Maltin. Iktar ma l-ikel beda jiskarsa, iktar beda jiżdied l-għolji tal-ħajja li miegħu il-pagi tal-ħaddiema ma bdewx ilaħqu. Sa dan it-tant il-poplu beda jara li l-importaturi tal-qamħ u t-taħħana ta' tqiq jistanew minn fuq il-prezz tal-ħobż. L-ewwel ħiel ta' Awġ der fis-7 ta' Mejju 1917. Meta l-ħaddiema tat-Tarzna ħarġu fuq strajk ta' ġimgħa għax derilhom li żieda li ġew offruti fil-paga ma kienx biżżejjed biex tbatti għall-għolji tal-ħajja. Dak iż-żmien il-gwerra kien fadlilha ftit iżjed minn sena oħra biex tintemm. Ftit jiem biss wara li ffirmar tal-armistizju f'Novembru tal-1918, it-tabib Filippo Xiberras li José Orlando jiddeskrivih bħala raġel konoxxut tal-onestà tiegħu u rrispettat mill-poplu kollu. Kebbes xrara meta għamel appell imqanqal biex il-Maltin jingħaqdu ħalli jieħdu dak li kellhom dritt għalih u jiksbu kostituzzjoni xierqa. Appelli simili baqgħu jsiru sal-bidu ta' frar tal-1919 u fl-aħħar ġie deċiż li fil-25 ta' frar fil-Belt Valletta titlaqqa Assembleja Nazzjonali taħt il-presidenza tat-tabib Xiberras biex tiġi diskussa b'mod konkret it-triq lejn il-kisba tal-Kostituzzjoni. Dakinhar der ċar li l-qija kienet saħnet sew, għax waqt li l-laqgħa kienet għaddejja, il-folla miġbura barra kisret il-vetrini ta' xi ħwienet u attakkat il-palazz tal-Gvernatur. Fit-tmiem il-laqgħa ġie deċiż li tinbagħat riżoluzzjoni lill-Gvern Ingliż biex il-Maltin jingħataw awtonomija politika u amministrattiva. Il-poplu kompla jesprimi l-iskuntentizza tiegħu fil-ġimgħat ta' wara, meta fost oħrajn spikkat protesta quddiem il-Każin Malti kontra l-prezz tal-ħobż u beda strajk mill-istudenti tal-Università. Tista' tgħid li Mejju kollu kien ikkaratterizzat minn protesti kuljum mill-istudenti fit-toroq ewlenin tal-Belt Kapitali, sakemm l-istrajk intemm fis-26 ta' dak ix-xahar. It-tieni laqgħa tal-Assembleja Nazzjonali kienet appuntata proprju għas-7 ta' Ġunju fl-4 ta' wara nofsinhar, għal darb'oħra fis-sala tal-Giovine Malta, il-Belt. Orlando jgħid li n-nies bdiet tinġabar ġmiela minn kmieni u l-kotra mill-ewwel deret li se tkun wisq ikbar minn dik tal-25 ta' frar. Waqt li kienet għaddejja l-laqgħa, il-folla bdiet tniżżel il-bnadar Ingliżi minn fuq il-binjiet. Attakkat stabbilimenti magħrufa għas-simpatija tagħhom lejn il-Gvern Ingliż u għamlet ħerba mid-djar ta' negozjanti sinjuri. Fosthom dik tal-importatur tal-qamħ Antonio Cassar Torreġġani. Waqt l-irvellijiet fit-toroq tal-Belt, 3 Maltin inqatlu fuq il-post. Manuela Tart, Giuseppe Bajjada u Enzo Dajer. Malti ieħor, Carmenu Abela, ġie ferut l-għada l-ħadd waqt attakk fuq il-palazz tal-Kurunell Fransija fi Strada Reali u miet fis-16 ta' Lulju ta' wara. Għalkemm jissemmew l-aktar dawn l-erba' bħala l-vittmi tal-irvellijiet tas-7 Ġunju, kien hemm żewġ vittmi oħra li ma jidhrux f'din il-kronoloġija iżda li jixraq li jitfakru wkoll. Antonio Cassano ta' 77 sena mill-Birgu li miet fi 17 ta' Novembru 1919 minħabba l-ġrieħi li ġarrab fl-irvellijiet, u Francesco Darmanin li miet fl-isptar tal-Moħħ fit-3 ta' Lulju 1919 kawża ta' dak li għadda minnu waqt l-irvellijiet. F'Lulju miet ukoll soldat Ingliż tar-Royal Engineers, MacDougall, li qala xeba kbira fi strada Teatro l-ħadd filgħodu, is-7 vittma.
Wara l-irvellijiet saret inkjesta militari, inkjesta pubblika u komplew il-laqgħat tal-Assembleja Nazzjonali. F'Ottubru tal-1921 saret l-ewwel elezzjoni taħt il-Kostituzzjoni l-ġdida u fl-1 ta' Novembru infetaħ uffiċjalment l-ewwel Parlament Malti. Jien min jien, jew aħjar, jien min kont. Iż-żmien li qed nittratta hawnhekk joħodna iżjed minn nofs seklu lura, meta jien kont għadni daqsxejn ta' tfajjel imqareb, skomunikat. It-tifel ta' barra triq li ma ridx jaf bid-dar tommu missieru. Nidħol meta nidħol għall-irqad, ikel meta nsib. Kont tifel vagabond. Jisimni Karmenu, isejħuli Menu. Bħal kull ponta tal-abra kelli n-niggiża tiegħi. U l-ewwel okkażjoni li ġietni kienet meta l-poplu għadab kontra l-qawwiet li kienu qed jaħkmuna. Kont mal-folla dakinhar li daħlet il-belt imxewxa fix-xemx tiżreġ ta' Ġunju. Ġiet il-kotra mill-irħula mbeda u mitletti bliet mingħajn it-tarzna bħal forn jikwi ħarġet il-massa tal-ħaddiema mxabba sa mneħirhom mid-diskriminazzjoni. Ġew nisa, tfal u rġiel bl-imkatar imdawra marjushom, ħafjin bil-pexxum bil-vin imqabża. Sa kien hemm minnhom min daħal bl-masqa u bil-furkettun u marbutin mal-lasta mkatar ħomor u bojot. Tat-tarzna ħarqu l-laneċ u d-dajes u niżlu x-xatta marsamxett fost lajjat u l-istorbju qishom intelqu qabda barrin jiġġerrew tul it-toroq dojoq jagħtu biqrunhom kull min jieqaf qudiemhom. Min-naħa ta' Santirmu u mill-gabubi tal-Mandraċċu tal-Arċipilgu żbukkaw ġgajtiet kbar ġmielhom, kollhom storbju u frattarija qishom sejrin għat-tiġrijiet ta' Santu Rokku. Din id-dinja ċkejkna tagħna qamet bħal ruħ waħda fil-ġlieda kontra l-oppressjoni. Jien kont hemm mal-folla. Għall-ewwel ma' missieri merfuħ fuq spalla waħda nxejjer biċċa bandiera, ngħajjat u nitħaq. Iva nitħaq għax għalija dik kienet biċċa qors li bħala kont nara biss fil-karnival. X'kien ġej u x'kien hemm merfuħ għalija bil-moħħ ċkejken li kelli, ma stajt nissoponi qatt. Ir-rassa bdiet kaxkarna tul triq Irjali u triq Santa Luċija. Hawnhekk fl-imbuttar jienu missieri nfridna. Bqajt waħdi, miexim kaxkar mal-folla nxejjer bandiera twal minni ħamra u bajda. Lemmu l-hawn bdejt nilmaħ xi nies li kont nafhom. Għal ftit mumenti u jgħibu minn quddiem għajnejja. Il-bejja kienet imħalta. Fejn kellha tiltaqa' l-assembleja, rajt deħlin nies ta' kull klassi, tarafhom minn il-bieshom. Min frakk u tomna, min iħammar fil-biesu ta' Monsinjur, min bl-ingravata jew iċċoff u b'xi kabbel ta' tiben jew ta' trizza, u min bil-libs ordinarja ta' kuljum, bil-qnimis blonq miftuħ u bil-beretta. Niftakar li mal-mewġa tal-folla rajt li l-wenzu merfuħ fuq l-idejn, dieħel il-każin bil-massa timbotta warajh. Murejlu l-wenzu li għalih il-mewt kienet moħbija wara l-kantuniera. Il-kummenti li fil-ġen tal-mument in-nies bdiet tajjat u twerżaq għadni niftakar uħud minnhom. Kemm se ndumu nissaportu l-ġuħ? Iż-żaq qed tajjat, trid tiekol. Ikbru żdiedu jgħidulna u tfal minn sejt magħhom. Komplejna niżlin imkaxkrin. Ħdejja kien hemm biċċa ta' raġel ġmielu b'bandiera Maltija mdawra miegħu. Rani hekk żgħir ħatafni minn qaddi u rid jerfani fuq dirajh. Ħallejtu jerfani u stajt nara aħjar il-folla tan-nies jiċċaqilqu qishom xmara ta' ndannati fl-infern. Staqsini min jien. Staqsejtu min hu. Giuseppi qalli. Giuseppi Bajjada mix-xara, Għawdex. Għaddew is-snin u għadni narah quddiem għajnejja. Xar imqanfet, wiċċ maħruq bix-xemx. Komplejna niżlin fost il-garar tal-ġebel għal fuq il-pulizija li bdiet timbuttana l-isfel u l-wejna l-triq l-ifran. Giuseppi Bajjada kien inqata biċċa sewwa minni. Lill-missieri ma stajt nilmhom kien. Il-ħajja tiegħi fi Ċkuniti kif ġa tafu kienet il-ħajja ta' triq. Imma dakinhar li nqala l-istorbju nsertajt id-dar u bqajt tiela lejn triq Irjal ma' missieri. Il-kawża u r-raġunijiet li waslu lill-Kotra Maltija biex fis-7 ta' Ġunju 1917 tirvella kienu bosta. Barra dawk li ġa semmejna l-poplu Malti li sa dak iż-żmien kien qisu baqra kbira tinħalef mill-bidwi kull xhin kellu ħtieġa u jitmaħħa kull xhin irid,
kien beda biex jintebaħ minn meta sifru u reġgħu lura Malta x'inhuma l-jeddijiet tal-bniedem kemm jekk ikun nani, kemm jekk ikun fqir. U l-ħaddiem kien beda jinġabar faqdiet f'unions biex minnhom jitlob il-jeddijiet tiegħu. Meta raw dan il-kbarat bdew biex jindesu f'dawn il-klabs, il-unions u l-każini. U meta Ser Filippo Xiberras ħareġ l-appell tiegħu xi wħud minn dawn telqu l-kelma li ddiet timxi u tas-7 ta' Ġunju 1917 kienet ġriet sewwa. L-awtoritajiet Ingliżi m'għamlu xejn biex itaffu, iżda żiedu l-ħataf fuq in-nar. Wara li qdew b'Malta u bil-Maltin bagħtu l kulħadd jixxejjer u ħlif nies bla xogħol u bil-ġuħ ma kontx tara. Tal-imtieħen tafu min huma? Bdew jitnu kollox u l-ħobs aktar kont tistħajlu barra ta' żmien it-torok milli grazzja t'Alla. U l-Malta ta' dak iż-żmien kien għadu jgħix bil-ħobs biss. Iżda, kif edna l-aħħar xara li kebset il-ħuġġieġa kienet it-tixwix tal-leaders għal dakinhar tas-seduta tal-Assemblea biex jeqdew bil-poplu, biex jaħkmu, biex igawdu l-kultura Latina. U l-poplu obda bħal m'għamel dejjem u daħal il-belt bl-eluf kbar.